Anzjana u t-tifel tagħha se jispiċċaw barra fit-triq, hekk kif se jkollhom jevakwaw ir-residenza tagħhom mingħajr m'għandhom post ieħor fejn imorru joqgħodu. Waqt il-programm sorsi informati huma rrakkontaw l-istorja tagħhom li tmur lura diversi snin meta sit il-kera beda proċeduri biex iż-żewġ persuni jitneħħew mid-dar biex ikun jista' jibda xogħol ta' kostruzzjoni. Qed nispiċċaw il-barra. Issa għadda żmien għax ġew sit il-kera ma' kontratturi u da għallumna sa' Diċembru u ħajtfawna il-barra. Dawn il-persuni ilhom 37 sena joqgħodu f'din ir-residenza wara li l-awtorità tad-djar tagħhom din id-dar minflok oħra f'taġorni minħabba li din tal-aħħar kellha ħsarat strutturali. Ġew kif tħalltu min qalilkom biex tidħlu? L-awtorità tad-djar. Anke din id-dar kellha ħsarat u nuqqasijiet tant li dawn il-persuni għamlu spiża biex fost oħrajn bidlu t-twieqi u faċilitajiet oħra. Dan apparti li l-proċess fil-qorti nilu għaddej snin ukoll ħalla lil din il-familja bla flus. Ħafna flus fin. Għajdu sakemm baqa' jaħdem id-dari. Biex iħallas. Baqa' jaħdem sakemm kellu 68 biex iħallas. Qabel ma miet. U spiċċa miet u ma kellkomx flus biex tidħlu. Spiċċa miet u ma kellniex flus biex nidfnuh. Din il-familja talbet lill-awtorità tad-djar biex jinstab post alternattiv li tniżżel bħala każ urġenti, iżda baqgħet ma natax alternattiva. Kiex hemm bniedem li ma kellimniex. U daħqu bikom Anki Kastilja, batlu email. il-Prim Ministru. Il-Prim Ministru. Batlu email fuq da. Batteror il-galda 3 emails. Anka meta waqgħet nirraka meta l-banju bat ngħidlu da. Rodrigal silu jafu da. Kemm il-darba ġifieri. Kelmuh personali u batlu xeba emails. Bir-raġel li ma jistax jaħdem għax se jiġi operat u bil-familja illi la għandha residenza oħra u lanqas vettura fejn imqar jorqdu, il-futur ta' din il-familja jidher li huwa biss fit-triq. Jien pensjonata għandi 600 fix-xahar. Iservuk sinjura. U x'inservu. U talbitna li nixtri żejda. Waqt il-programm Sorsi Informati din il-familja ikkundannat dak li sejħet bħala inġustizzji maż-żgħir li mhux jiġi mejjun.